Mit-jum fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, mit-jum ta' riformi, tiġdid, tisħiħ tal-istrutturi interni, laqat, konsultazzjoni wiesa, tfassil ta' policies, idejat, lista twila ta' kandidati ġodda u proposti għal ġid tan-nies. Jien nemmen li pajjiżna jixraqlu tmexxija li temmen li post il-bniedem huwa fiċ-ċentru tal-politika. Tmexxija li terġa' tagħmel lil Malta partner kredibbli fuq livell politiku u terġa' trot lura id-dinjità u r-reputazzjoni lil pajjiżna. Għada jista' ikun aħjar. Il-11 ta' Jannar immarka il-100 ġurnata ta' Bernard Gregg fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li issa qed iħares lejn ix-xhur li ġejjin billi jippreżenta paġna ġdida għal pajjiżna. Din it-tema fil-fatt qed tirrifletti wkoll paġna ġdida għal Partit Nazzjonalista wara ħafna xogħol ta' tisħiħ u tiġdid fl-istrutturi interni tiegħu, paġna ġdida għal Partit Nazzjonalista bit-tfassil ta' politika li tpoġġi lil bniedem fiċ-ċentru biex jitkattar il-ġid u jitqassam b'mod ġust bejn kulħadd. Paġna ġdida anke għal poplu wara xhur sħaħ ta' sagrifiċċji. Paġna ġdida għal poplu li qed jara lil Partit Nazzjonalista b'saħħtu u aktar kredibbli kif fil-fatt juru l-aħħar surveys indipendenti ippubblikati fil-ġurnali, partit li bil-bidliet li qed jagħmel qed juri li lest imexxi l-pajjiż. It-tema tirrifletti wkoll paġna ġdida għal pajjiżna wara snin li matulhom ir-reputazzjoni ta' pajjiżna ħadet daqqa l-isfel frott id-deċiżjonijiet ħżiena ta' tmexxija laburista f'Kastilja, paġna ġdida għal pajjiżna bit-tama ta' futur aħjar. Intant, il-ġurnata ta' tnejn għal Bernard Gregg kienet waħda impenjattiva kif is-soltu tkun, numru ma jaqta xejn ta' impenji, laqat, diskussjonijiet ma' nies ġejjin minn setturi differenti tas-soċjetà. Kien hemm feedback tajjeb ħafna. Bla dubju ikun hemm min jieħu pjaċir isegwi l-kontenut, l-istil, dak li nkunu qegħdin nipproponi li ħanamlu, u allura the way forward jidher illi hemm entużjażmu minn barra. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista juri enerġija ma taqta' xejn qudiem il-perjodu li deħlin fih ta' ħafna sfidi kbar għall-partit u għall-pajjiż.